Il-mistidnatija jill-lejla għal-prime time hija waħda mill-iktar stilisti tax-xahar rinomati li għandna fi gżirtna. Nilqa' miegħi lil Marielle Paċa. Hello Marielle. Hello. Kif int? Alright, jien inti? Tajjeb ħafna, s-sera tat-tajba. Ta' backstage għaluli li inti eċitata llum. Tifhimni, jien tkun naqra. Dak se kemm nibdew. Marielle, għandi bżonn ftit dettalji jiena biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Marielle Paċ. Marielle Paċ. Data ta' twelit? 29-385. Iġifieri inti tiġi ta' Aries, u x? Aries. Għamilt naqra riċerka fuq Aries, mdalla li jitli fara. Ara, jinsib li normalment nis kapaċi jisimaw, jisimaw u jisolvu l-problemi mal-ajra. Vera. Taqbel? U multitaskers. Mbagħad sibtu koll li xi kultant isibu għad diffiċli biex jikkontrollaw l-emozzjonijiet. Vera. Kemm tajbin? Tiġa. Vera, ma jiena vera n-emozjonata. Marielle, fejn inti mwielda? Il-Pieta. Pieta. Residenti? Siġġiewi. Siġġiewi. Professjoni? Hairstylist. Hairstylist. Marielle, m'intix l-unika hairstylist tal-familja? Le, kelli l-oħti ma wafqet. Kienet hairstylist. U kemm qegħdin naħu għandhom, Marielle? Aħna qegħdin erba. Erba? Il-kbira, żgħira inti? Jiena żgħira. Ġejt wara 9 snin, naħseb. U troublemaker? Tajta naqra nkwiet il-mami. Issa nibda ngħid li għandi tfal hekk nibda ngħid miskina minn xi xaddejta. Minn xi xaddejta. Marielle, jekk immorru lura fi żmien, min kien jew min kienet l-ewwel klijenta tiegħek, l-ewwel persuna li għamiltilha xagħar? Ella allu. Simon kienet l-ikbar ħabiba tiegħi. U għada ħabiba tiegħek. Għada, għada. Għax noqot minn ajra. Xkont għamiltilha f'xara? U għamiltilha l-ewwel blow dry. Mela Simon għandha xara daqs erba minn persuna normali. Iġbri erba darbi tiktar. U naħseb kelli xi ten, ten kelli. U kemm dom tad-dejja? Għamilt erba' sigħat. Erba' sigħat. Erba' sigħat blow dry. Imma x'għandha ħafna xahri u għax ma kellikx l-għodda tajba? Ovvjament. Le, l-għodda dejjem tajbin peress li kelli oħt hairdresser kont nuħu tagħha. Kont nisra ila. Jisa, hekk kien qed tkun taf li tużalha l-imqas. Kont nisra ila kollox. Allura kellha ħafna xahar u prattika ma kellix, ma kontx naf the right way, allura kont għamilt erba' sigħat. Però llum 30 sena wara għadha klijenta tiegħek tajjeb. Għadha klijenta tiegħek għad naħbib kbar. Marielle, para hairstylist, irid ikollok il-kapaċità li tisma' ħafna. Ħafna. U plassek irid ikollok il-kapaċità li tisma' u tiqpa' taħdem u tikkonċentra li għalija b'mod personali. Naħseb hija teknika, le? Apparti mill-li teknika inti tkun kapaċi taqra l-moħħ tal-persuna wkoll xi kultant illa li x'daw nibdew jippruvaw jispjegawlek. ċertu affarijiet li huma ma jkunux jafu jispjegawhulek imma inti tittifhimhom. U min jaf kemm jiġu bistampa fil-ejjem jgħidulek ir-rida hekk. U tispjegalhom li dak jew mhux jien maħobx ngħid ma jixraqlek, x'ovvjament nagħti option oħra. Jekk pereżempju naf li xi ħaġa qed tiġi aħjar, ħanurija. Imma x'taħseb fuq dan? Imma dejjem nisma' klijenta, x'importanti li tisma' klijenta. Marielle, int l-istilista tax-xahar ta' ħafna artisti Maltin. Għan saqsik naqa gossip u ma tistax ma tirrispondini xie u toħroġ li minnom. Tajjeb, iġġifieri għan saqsik mistoqsijiet diretti u trid tirrispondini bismijiet. Tajjeb, mill-artisti kollha li tagħmilhom xagħarhom, minn minnhom dejjem tard? Jew tal-aħħar ħin? Destiny. Destiny. Ma sens imma x'tagħmel? Destiny kollox l-aħħar minuta. U tħalli għall-aħħar. Tħalli kollox għall-aħħar. Per eżempju, għad għandi show, qed inkanta, għandi bżonn extensions. Millu mal-għada. Destiny, taf kemm għandna bżonn xahar? Hellu għamma nħobba, daħaqni. Marielle, mill-artisti kollha li taħdem magħhom minnu l-iktar avventurus? Sara Zerafa. Iġbri pratikament kollox. Kollox, li rrit, jekk inqom fil-għodu ngħid ara rrid nagħmel da, Sara, iva. Taċċetta. Any color, any style, any cut, kollox. Sissa semmejna minnu l-iktar avventurus. Min l-iktar mill-artisti kollha li taħdem magħhom idun jaħsibha biex jasal għal stil ġdid jew biex jaċċetta xi ħaġa ġdida. Ira. Għaliex? Konservattiva tħobb jisu nippruvaw nbidlu ma. Dejjem teqpa' taħsib lek li biex trid teqpa' konservattiva ira ġveri. Marielle, ħammorru għal-break żgħira. Kif niġu lura mill-break, irrid nisma' naqra jiena x'waslek biex tagħmel din il-bidla fiżika kollha din is-sena fejn xi rak naqqas 50 kilo tajjeb. Pomek.
Nraqom l-ura għal-prime time jgħat mal-mistidna tijaj tal-lejla Marielle Paċ bla dubju waħda mill-iktar stilisti tax-xar rinomati li għanna f-Malta jek naqattu maħna issa tliftu naqra gossip ta' xikunet jitġri backstage u xismajna naqra fuq l-artisti li taħdem maħħom għaltinna naqra f-farijiet minn ta' ġewwa nisperaw mus-senġu fl-inkwietu li għedna xej ħażin. Marielle, din is-sena għalik kienet sena ta' trasformazzjoni. Irnexxilek titlef kemm il-kilo? 50. 50 kilo. Ħanieħdok naqal lura. X'waslek biex tieħu d-deċiżjoni li tnaqqas mill-piż? Ara, jiena minn dejjem kont nixtieq li nkun fit ovvjament il-qiegħa, imma sfortuna ifhimni meta jkollok problem pereżempju tkun emotional eater, tkun naqgħa diffiċli mhux bniedem tista' tgħidlu onqos jew għamel dieta, imma qatt ma kelli dik il-kuraġġ. Dejjem xtaq. Jiena li għandi tajjeb training inħobbu ħafna minn dejjem kont, jiġifieri anke meta kont pereżempju noħroġ inkun fil-karozza u nara x'ħadd jiġri f'awwissu ngħid aħ kemm nixtieq. Jiġifieri xi ħaġa li dik il-ħajja toġobni. Id-determinazzjoni. Id-determinazzjoni li tkun attiva toġobni ħafna, ma ovvjament qatt ma kelli jisni l-kuraġġ. Dejjem kont nibda u nerġa' nieqaf. Imma darba minnhom Ara, taddi, għax inti taddi minn ċertu fażijiet fejn, per eżempju, anka kommenti ta' n-nies. Imma jiena qatt ma tajt kas nies. Inti qed li anki adult, meta tkun ta' piż żejjed, taddim il-bullying adult. Iwa, jiena per eżempju għaddejt Facebook u sfuq is-social media jiena kien hemm najjarni, imma qatt ma tajt kas u kien hemm saħan sitra minn tella ritratti tiegħi jarni ħoxna, ma kontx nagħti każ għax nies li ma jinteressanix minnhom. Ma kienux jagħmlu lek differenza. Eżatt, kienux jagħmlu differenza. Biss però darba kien hemm ħabiba tiegħi li rajt messaġġ li rċeviti mingħand ir-raġel tagħha. Fej qalla qejt l-infant taġġel. Jirreferi għalik. Jirreferi għalija ovvjament, għax kont nagħmilha xara, so u rrefer għalija. U x'għamilt dak il-ħin, Marja? Ċej. Bqajt letteralment bqajt għaddejja b'xogħli. Imma ovvjament għamilt weġġajt il għaliex dawn kienu nies li jiena fdajt tul dak iż-żmien jiena ma nomx, ma kontx nom, ma kontx imur baħar. Jiġifieri dawk fdajthom u kont inħossni komda. U ma pretendix li xi ħadd ħajweġġani hekk, imma llum ngħid grazzi jiġifieri li għaliex dak tani l-kuraġġ li nibda. Inti tgħid li biex naqqas il-piż m'hemm shortcuts. No, there's no shortcuts. Xorta tagħmel x'tagħmel hawn ħafna affarijiet issa tagħmel, imma there's no shortcuts. You have to be mindset, it's a life changing completely. Inti pereżempju jiena nista' nitkellem għaliex għax għaddejt minna. Inti ma tistax jekk inti bħali kont emotional eater u inti għandek problema ħassib, titissib, titmur għan xi ħadd min jista' jgħinek. Aw ħafna min jista' jgħinek fejn titkellem ħalli inti jkollok problema ma terġax taqal li kell. Ovvjament trid tbiddel dak il bħal kull edikt. It's an addiction. It's an addiction, food addiction, jiġifieri għaw fejn tista' tmur għall-għajnuna għaliex le. Marielle, illum il-ġurnata li tlift 50 kilo, trid teqpa' ħajtek kollha bid-dieta? Le, jiena l-importanti tiegħi li jiena training u noqgħod mingħajru sewwa ġifieri tmur training kuljum. Jiena nikol healthy, għaliex inħobb nikol healthy u dak huwa nutrienti li għandek bżonn. Imma dirit ngħix ukoll li ġifieri jekk jien għandi appetit xi ħaġa tajba, għandna kollha. Imma l-importanti li naħraqha. Meta titkellem fuq dan is-suġġett, fuq trasformazzjoni li għamilt fuq id-determinazzjoni, ħafna drabi temozzjona ruħek. Għalfej? L-ewwel nett minn dejjem xtaqt kont biex dejjem xtaqt niġi kif jien. U plus li tant għamilt bidla fit-training ukoll li happy ħafna bil-bidla tiegħi, I feel proud. Jiena kont inqum, jiena ma kontx nfalli ġurnata, ġifieri din hija it's a long journey, kif għatlek there's no shortcut kuljum. Meta laqna bil-COVID jiena fil-erba' u nofsa filgħodu kont inkun taslima nitrejnja jekk ix-xita jekk kubart jien kont inkun hemm. Xorta tkun hemmhekk. Jiena ma qatt it-trainer ġifieri l-coach tiegħi. Kont ngħidlu please tikkanċellalix session waħda. Għax inti kont determinata. Jiena kont determinata. U jekk jiena nafu li lin-nifsi inti tkun taf. Jekk inti ħad tikkanċella u ħad taqbeż tliet darbiet, moħħok ħajerġa' jmur lura ma rridx nagħti ċans. Sakemm tkun b'saħħtek biżejjed
li tibqa' dejja. Marjel, b'50 kilo inqas. Min jaf kemm kellek biddel ħwejjeġ fil-gwardaroba. Lakili jenaf. Għara x-sodisfazzjon me ta' tibda t-neħ. Biddilta t-let darbit. T-let darbit biddilta. U s-sigrit u għalli ma z-zommom xal-wajx l-antik. L-qasrit narom. Ippak jajt kollox, tajtom il-mami jattila tijom, għara l-minni t-tit tijom għax ħwejjeġ kolla ġodda xina kont nishtri kem trit, ma kont nil-wesċej. Marjel, persuna determinata bħalek, ħabrika għax taħtem ħafna, kellek ħafna kizbiet fħajtek, issa li wasalt f'dal punt. Xorta għandek mira, xorta għandek ħolma. Dejjem ikollok, inkella tiġi boring. Waħda mill-ikbar xewqat li nixtieq nagħmel huwa next year ħammur nieħu course għall-mentor il għaliex nixtieq ngħid. Ma nibki. Nixtieq ngħid il-ħadd ieħor il għaliex jiena nemmen jekk ma tkunx għaddejt. Mill-problema inti ma tistax tifhmu persuna ġifieri jiena kont immur. Għand ħafna nies imma ma kinux jifmu x'inhi din il-ħaġa tal-ikel. Allura nixtieq li nkun b'saħħti biżejjed mhux hekk u mmur nsir mentor għal ħadd ieħor. U hija sitwazzjoni li letteralment taffettwalek ħajtek ma. Iva, taffettwalek ħajtek f'kollox għaliex inti ma tistax tifhem meta jkun hemm dawn l-istejjer bħal pereżempju jiena ma tkun noħroġ ma' ħbib tiegħi. Toħroġ qegħdin sitta tkun ħadd idħol ġo lift. U l-ewwel ma kont nara huwa kemm jesa' l-lift. Ovvjament ma kontx dak il-kobor kollu, imma meta kienu kuljum kulħadd irqiq tgħid jekk jeħel bija ħajħel, so ma titħolx inti kollok uġieħ kuljum. Kontinu. Kontinu. U ċertu nies ma jkunux jafu x'inti hemm nitħaq. Dejjem nitħaq. Allura nixtieq li ngħin il-ħadd ieħor għaliex jien nista' nifhmu. Issa li nitkellem ma' klijenti ġol ħanut ukoll jgħiduli vera. Jiena nkun nista' ngħidilhom x'għad iħossu huma x'għaddejt minnha jien. Allura ħadd ieħor jafda fik iktar jagħmel kuraġġ. U tista' tiddirezzjona għal dak. Tista' tiddirezzjona. Però naf li għandek mira sportiva wkoll. Ovvjament inħobb il-boxing ħafna, ġifieri nixtieq li niġġieled u nerbaħu. Issa jiena trid tagħmilli wegħda li jekk l-ewwel darba li tirkeb fir-ring, l-ewwel logħba li kollok boxing, aħna rridu niġu mistiedna bil-kameras tagħna. Importanti jiġu kollha. Biex nakkumpanjawk tajjeb bħal l-ewwel sit. Tajjeb ħafna. Marjel, grazzi ħafna talli ġejt tiltaq miegħi llejla u taqsam l-istorja tiegħek mat-telespettaturi tagħna. Nispera li dak li rakkuntajt inti u d-determinazzjoni tiegħek żguri xel-bozza f'kull min kien qiegħed jarana u li għandu bżonn dik in-naqra determinazzjoni biex jagħmel dak il-pass li għandu bżonn biex iħossu aħjaru x'vera. U ovvjament l-iktar diffiċli huwa li tibda. La darba tagħmel l-ewwel pass. Ovvjament mhux it-tieni wieħed huwa aktar faċli ta'. Le, tittafda fik innifsek u tibqa' għaddejja. Marjel, grazzi ħafna. Għandek ftit rigalizzar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Il-lejla fil-fatt grazzi għal Berokka naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk għalik għandna numru ta' vitamini biex inti dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni kif ukoll grazzi għal Kolljox Authentic Greek Yogurt għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' Kolljox Greek Yogurt b'varjetajiet differenti u tomit differenti tal-frott kif ukoll grazzi għal Benesser Spa għalik għandna numru ta' trattamenti sabiex tirrilassa kif ukoll tkun tista' tħossok aħjar u meta tixtieq inti tista' tmur hemmhekk benessere u tgawdi ftit ħin miegħek innifsek. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi qabel ma nħallikom nixtieq innidillum kompetizzjoni flimkien ma' Bridgepoint. Aħna u Bridgepoint qed intukom iċ-ċans li ikolkom il-kamra tal-banju tagħkom jew inkella l-kċina tagħkom b'iktar stil għalfejn għax tistgħu terbħu grazzi għal Bridgepoint wieħed mill-aħħar kreazzjonijiet ta' Bridgepoint li huma bins tal-aħħar stil. Wieħed fil-ġimgħa qiegħed jitrebaħ kif ukoll fl-aħħar tax-xahar u mbagħad qegħdin inrebħu l-isbaħ mudell li għandhom Bridgepoint u x'vera biex żgur dejjem tisseparaw l-iskart tagħkom bi-stil. Biex tipparteċipaw tridu titħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi. Ta' kull ġimgħa ħanibdew intukom kelma b'lingwa partikolari li din tfisser kontenitur tal-iskart jew kif jgħidulu bl-Ingliż trash can. Illum qegħdin ngħidulkom pubell. Lima lingwa hija din? Ejdunna naqra lima lingwa taħsbu li hija dik billi titħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u tikkummentaw hemmhekk ovvjament fuq ir-ritratt li taraw bil-kelma pubell. Qed nistenna r-risposti tagħkom. Jiena ngħidilkom il-kumplament tas-serata t-tajba, grazzi tal-li kontu miegħi illejla niltaqgħu għada fl-erba' kwart ta' war nofsinhar għal Prime Time Preview u mbagħad niltaqgħu għada fit-8 kwart ta' filgħaxija u x'vera.
għall-edizzjoni ta' Primetime. Għada fil-axija, seru kolli miħaj, l-Jamie Cardona, xandar u attur, kontu taraħu jakkumpanjawni dan il-sajf li għadda waqt l-edizzjoniet ta' Primetime Preview, l-verżjoniet ta' sajf li kelli. Jamie kien qiegħed bil-kitarra fil-karozza miħaj u mistaġbin kem għalulu nis li kapaċi iktar jabbi issa bil-kitarra. Naraw ekkux veru jew le, però l-ikbar storja ta' Jamie li għadda ħnitkellmu fuqha hija t-tatu li għamel, in-nanna tiegħu mistaġbin kem ħadita kbira. Niltaqgħu għada, ciao! Prime time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Flexis Fortify. As-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Fjord di vita. Live bolder. Live better. See it at Continental Cars. Bridgepoint. Best deal properties. Prime time. Jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Vigo Menswear. Eva Gardner,